Wara d-deċiżjoni tat-tesserati fil-Kunsill Ġenerali Straordinarju tas-Sibt li ġej fejn se jkunu mitluba jiddikjaraw jekk iridux li Adrian Delija imexxi lill-Partit Nazzjonalista sal-elezzjoni ġenerali li jmiss irid jibda proċess ta' riformi li jsiru fis-sfond ta' għaqda. Iddikjara dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija f'intervista ma' Il-Mument li fija fisser li dan hemm bżonn li jsir biex il-partit dejjem aktar joqrob lejn il-poplu u jkun qrib il-bżonnijiet tiegħu. Il-Kunsill Ġenerali Straordinarju sejjaħ mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija wara żewġ petizzjonijiet li huma kontrastanti għal xulxin. Kien għal dan il-għan li għas-saħħa tal-unità u t-tisħiħ ta' tmexxija tal-Partit Nazzjonalista li l-kap tal-Partit Nazzjonalista sejjaħ u il-Kunsill Ġenerali. L-iskop tal-vot li qed jintalab mit-tesserati huwa biex il-Partit Nazzjonalista ikollu tranquillità li għas-snin li fadal qabel l-elezzjoni ġenerali li jmiss tkun tista' ssir il-ħidma li hemm bżonn u għalhekk li huwa importanti li jingħata mandat li jippermetti li jsiru bidliet u deċiżjonijiet diffiċli għal ġid tal-Partit Nazzjonalista. Fl-istess waqt jinnota li l-għaqda waħida mhux biżżejjed tal-Partit Nazzjonalista jekk ma jinfetaħx għall-ideat ikollu l-finanzjament neċessarju biex iwettaq il-ħidma neċessarja kif ukoll b'organizzazzjoni interna u politika tajba u qrib in-nies. L-għaqda timplika rieda tajba u jien irrid nibni l-pontijiet u lest anke li nimxi l-pont kollu u mhux biss nofs triq jekk hemm irrida tajba li nibnu partit li jaħdem għan-nies. Nifhem li se jkun hemm min mhux lest jagħmel il-parti tiegħu u dak li jkun huwa liberu li jagħmel l-għażliet tiegħu imma mbagħad irid jerfa' wkoll ir-responsabbiltajiet sostna Adrian Delija. Iddikjara li l-Partit Nazzjonalista għandu bżonn riforma politika u ristrutturazzjoni u tibdil ta' dak kollu neċessarju biex it-tmexxija tkun verament tiffoka fuq il-ħidma propja tagħha li ssaħħaħ il-partit internament u twessa, tifrex u tdaħħal aktar nies fih danu. Adrian Delija qal li huwa għalhekk li qed jistieden lit-tesserati kollha biex jattendu għal dan il-Kunsill Ġenerali fejn se jkollhom l-opportunità li jaqsmu l-ħsibijiet tagħhom fi proċess demokratiku fejn il-ħsibijiet tagħhom ikunu kkonsidrati. Mistoqsi dwar x'ikun imiss wara dan il-Kunsill Ġenerali, Adrian Delija kien ċar aktar ħidma. Ma l-moment Adrian Delija ddikjara li minn nirien li qed jitqajmu fih danu il-Partit Nazzjonalista jrid iqum aktar b'saħħtu u jqum għall-okkażjoni.